Ġie inawgurat iċ-ċentru Għall-Ħarsien Tat-Tfal Ġdid Fil-Qawra li se jifrex u jtejjeb is-servizzi tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi. Iċ-ċentru bl-isem Ix-Xemx huwa parti mill-iskola l-primarja l-ġdida tal-lokalità u se joffri spazju modern u sikur biex jilqa' tfal tetajiet bikrija li jgħixu l-Qawra jew fil-viċin. Dan huwa tlettax-il ċentru tal-Fondazzjoni li bkollox jilqgħu 400 tifel u tifla. Fl-inawgurazzjoni il-Ministru għall-Edukazzjoni Justyne Caruana qalet illi iċ-ċentru l-ġdid huwa frott sinerġija li hemm bejn il-Fondazzjoni, il-Ministeru u l-partijiet kollha involuti biex kulħadd ikollu edukazzjoni ta' kwalità. Hawn fakret fl-impenn tal-Gvern fil-ftuħ u iż-żamma ta' dawn iċ-ċentri biex il-ġenituri, partikolarment in-nisa, ikollhom aktar ċans jinvestu fil-karriera jew l-istudji tagħhom. Dik il-mira l-ħaqnija, però llum issa qed naraw ukoll il-rwol tal-ċentri għall-ħarsien tat-tfal fl-implementazzjoni tal-istrateġija għall-edukazzjoni ta' snin bikrin minn 0 sa 7 snin. Iktar ma tibda kmieni fil-proċess edukattiv, iktar aħjar għax inkunu nistgħu l-ewwel nett naraw il-ħiliet tat-tfal. Però iktar minn hekk nistgħu nagħmlu wkoll screening tagħhom biex naraw fuq għajnuniet li jkollhom bżonn, però wkoll anke fuq challenges li jistgħu jirriskontraw biex inkunu nistgħu ngħinuhom fil-proċess. Żiedet ukoll li l-Gvern irid ikompli jsaħħaħ is-servizzi tal-Fondazzjoni illi tmexxi wkoll skola sajf u l-klabb 3-16. Hawn fakret kif minn Ottubru li ġej se jibda servizz bi prova ta' 6 ċentri madwar il-pajjiż li joffru servizz estiż ta' childcare b'ħinijiet itwal. Dawn se jiftħu anki nhar ta' Sibt. Il-Ministru Caruana temmettejt ukoll li kull ma jmur id-dialogu bejn dawk kollha involuti jibqa' kruċjali biex is-servizz jilħaq id-domanda tal-ġenituri u tat-tfal. Meta wieħed jitkellem fuq iċ-ċentri għall-ħarsien tat-tfal issa wkoll għandna dokument ta' politika l-standards tal-ħarsien taċ-ċentri tal-ħarsien tat-tfal u għandna wkoll id-direttorat illi huwa responsabbli minnhom, jiġifieri kull childcare center irid jiġi liċenzjat propju mill-Ministeru tal-Edukazzjoni. Allura kruċjali li iva nitkellmu naraw kif insaħħu s-servizz, però rridu nżommuh ta' livell kwalitattiv. Preżenti kien hemm ukoll iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Pamela Sejkel u l-kap eżekuttiv Dermot Gallia.